Il-logħba li dwarha Pisani tressaq il-qorti kienet dik mill-Kampjonat Premier bejn Santa Lucia u Birkirkara li ntlabet fit-3 ta' Mejju 2024. L-MFA u l-Pulizija bdew investigaw din il-logħba wara li Maxwell Maja, plejer ta' Birkirkara, informa l-President tal-klabb li Pisani, li kien plejer ta' Santa Lucia, offrilu 2,000 euro biex ma jilabx tajjeb. Waqt li t-tim ta' Birkirkara kien diġà kwalifika għal kompetizzjoni Ewropea, dak ta' Santa Lucia kellu bżonn rebħa biex isalva mir-relegazzjoni. Il-logħba ntemmet fid-drott ta' 2-2. Pisani, li għandu 33 sena, għadda proċeduri qudiem l-MFA fejn kien illiberat. Il-klabb tal-futbol ta' Santa Lucia kien illiberat ukoll mill-MFA. Fl-interrogazzjoni tal-Pulizija, Pisani ċaħat li offra 2,000 euro lil Maja biex ma jiskurjax kif allega dan il-plejer. Fil-qorti, Maja xeħet li Pisani offrilu 2,000 euro biex ma jiskurjax. Il-qorti tal-Maġistrati għemlet il-verżjoni ta' Maja u kundannat lil Pisani għal 15-il xahar ħabs. Ja kienet ordnat ukoll l-interdizzjoni perpetwa ġenerali ta' Pisani, hekk kif irriżulta li huwa kien uffiċjal pubbliku impjegat bħala supply teacher fl-edukazzjoni fiżika. Il-qorti kienet ukoll skwalifikatu milli jieħu sehem f'avvenimenti sportivi għal 10 snin. Iffaċċja b'din is-sentenza ta' kundanna, Pisani appella mis-sentenza qudiem il-Qorti tal-Appell Kriminali. Wara r-reġa' tat il-provi, il-Qorti tal-Appell Kriminali presiduta mill-imħallef Neville Camilleri irrimarkat li għalkemm il-Qorti tal-Maġistrati emnet lil Maja meta qiset il-provi kollha xortna sostniet li kien baqa' dubji dwar il-verżjoni tal-fatti kif rrakkuntati minn Maja u għalhekk illiberat lil Pisani minn kull ħtija. Għal Pisani deru l-avukati Franco De Bono, Edward Gatt u Adriana Zammit.